Illum għandna dokument ieħor mill-Arkivju tal-Ordni ta' San Ġwan. Dan huwa wieħed mill-eqdem dokumenti li għandna li huwa datat 1113. Dan il-dokument juri l-approvazzjoni tal-Papa Pascal II l-Isptar ta' San Ġwan. U din l-approvazzjoni ingħattat wara petizzjoni li saret mill-fondatur tal-Ordni li nafu bħala Blessed Jared. Setat kienet petizzjoni verbali jew setat kienet petizzjoni bil-miktub. Setat indbatet delegazzjoni Vatikan biex titlob dan il-permess u forsi magħhom kienu ħadu ittra minant Blessed Jared. Fil-fatt fid-dokument il-Papa jirreferi tliet darbit għal petizzjoni li għamel. Dan il-dokument huwa storiku importanti ħafna għax jagħmel mill-Isptar ta' San Ġwan ordni reliġjuż bħala istituzzjoni. Dan bħal kull ordni reliġjuż l-Isptar ta' San Ġwan kien ilu jaħdem fil-Terra Santa xi 50 sena. U għal xi 2011 Blessed Jared kien ħajjar lil tħabu biex jinaqdu miegħu u jieħdu l-voti bħalma kien ħawu tal-kastità, tal-povertà u tal-obbedjenza. Allura bdew qishom jikkostitwixxu ordni reliġjuż, però ma kellhomx l-approvazzjoni ta' Santa Sede. Għalhekk imbagħad 13 sena wara fil-1113 applikaw għal din l-approvazzjoni tal-Papa u din hija kienet ir-risposta. Dan id-dokument huwa privileġġ, kien tip ta' dokumenti li kien joħorġu mill-Kanċellerija Pontifiċja. Kien hemm żewġ tipi ta' privileġġi, major and minor. Dan huwa major privilege, anke nistgħu naraw mid-daqs tiegħu għax huwa pergamena kbira. Huwa privileġġ u protezzjoni se jgħidulhom, tip ta' privileġġ fejn il-Papa jagħti protezzjoni. Dan il-privileġġ huwa maqsum fi 3 partijiet, kienet tipika ta' daw il-privileġġi ta' dan it-tip. 3 partijiet jiġifieri jisu l-introduction, body u conclusion, il-protokollum, l-kontekstus u l-eskatokollum. Fl-ewwel line li ngħidulu l-intitulazzjo, il-Papa jgħid minu, ġifieri Pascal, hemm il-kelma ismu, hemmhekk l-ewwel kelma. Bħalissa fejdit ħafna, ovvjament, għax wara 900 sena mill-parċmina fejdjat, però hemm ismu. Pascal jirreferi għalih innifsu mhux bħala Papa ma bħala Episcopus Episcopus Servus Servorum Dei. U mbagħad hemm l-isem ta' min hija għal min indirizzata dan id-dokument li Geraldo, Venerabili Filio Geraldo, bħala institutor u rector ta' dan l-ordni. Id-dokument mhux indirizzat lilu biss imma lilu u l-suċessuri tiegħu kollha. Dik hija l-ewwel line fej tiġbor fiha l-introduction kollha. U mbagħad hemm il-kontekstus, il-body tad-dokument fejn hu jispjega għaliex kienet saret din il-petizzjoni u għaliex sa jagħti l-approvazzjoni tiegħu. Jiġifieri hawnhekk qed jgħid li hu jaf bix-xogħol kollu li daw il-kavallieri kienu qed jagħmlu fit-Terra Santa favur il-Pellegrini u allura ħajati l-approvazzjoni. Però mhux approvazzjoni biss, imma apparti jekk ħajtihom protezzjoni ġifieri protezzjoni tal-Papa stess. L-aħħar parti tal-kontekstus, ġifieri tal-body, hija konklużjoni tagħha tal-kontekstus stess, ġifieri fejn hemm miktub amen 3 darbiet dik biex jikkonkludu. F'dan il-każ waħda biss għadha tidher, però skont il-proċeduri ta' dak iż-żmien u jidhru anki fejdit ħafna però jidhru hemm amen miktuba 3 darbiet. L-aħħar parti tad-dokument l-eskatokollum, ġifieri conclusion, tikkonsisti fil-firem. L-ewwel wieħed huwa tal-Papa stess, speċi qed jifirma bħala xut tad-dokument, u mbagħad taħt l-ismu hemm il-firem tal-kardinali sfijiet li kienu bħala xut ta' dan id-dokument. U importanti wkoll fl-aħħar parti tad-dokument fil-qiegħnet, jiġifieri il-dating, jiġifieri id-datazzjoni ngħidulha topika, jiġifieri fejn sar fejn kiteb dan id-dokument. Dan id-dokument inkiteb Benevento mhux ġewwa l-Vatikan. Għaliex il-Papa kellu ħafna sedi oħra apparti Ruma u dak iż-żmien fil-1113 kien hemm konċilju Benevento, jiġifieri kien hemm il-Papa bil-kanċellerija tiegħu u l-dokument inkiteb hemmhekk.